وما تلق لي الشمس فوقنا العالم ينفعني بوست مش هدية عالمدايا che signor non dei sulsi naraw it-dinja Kliem Enzo issa sar realtà. Il-maħbub tagħna ħalla dbatija kbira li bata tant fit-tul u jnaqat mal-mulej fejn mhux sejba aktar. Hekk kitbet Carmen Guzman fuq Facebook biex tħabbar li żewġa Enzo, kantant maħbub mill-Maltin u l-Awċin kollha, kien ħalla din id-dinja. Enzo Guzman li kellu 74 sena żgur li se jibqa' mfakkar għal kontribut qawwi li ta' fix-xena mużikali Maltija. Fil-fatt u beda jkanta ta' età żgħira bl-ewwel eżibizzjoni tiegħu tkun fiċ-ċentru tal-Azzjoni Kattolika Villa Skinas f'Taslima fejn kien imwieled u ta' 16-il sena kien dera l-ewwel darba fuq it-televiżjoni. Enzo parteċipa f'ħafna festivals u rebaħ fost l-oħrajn il-Festival tal-Kanzunetta Maltija għal 5 darbiet. Anke jekk id-darbtejn li kellu jirrappreżenta lil pajjiżna fil-Eurovision Song Contest ma tħallix jitla'. Through the fog, rain keeps falling evermore. TV poles, autumn branches in the mist. It's just a bit of sunshine that I miss. U kien ukoll il-kantant tal-grupp The Boys, il-passjoni għal-mużika laqat lil Enzo mal-kantant ta' Carmen Xkembri u minn hemm nibtet imħabba li waslithom għażwieġ u biex eventwalment kellhom żewġ uliet, żewġ tibniet, Joanna u Greta. Iżda meta kienu għadhom qed irabbu, Enzo u Carmen iddeċidew li jerħula lejn il-Kanada biex ikomplu ħajjithom hemm. Fil-Kanada u kien imlaħħaq f'bank għalkemm baqa' dejjem attiv fix-xena mużikali u kien daħal għal kompetizzjoni bil-kanzunetta fil-Pjazza tar-Raħal, kanzunetta li f'pajjiżna ma kienx għamlet suċċess. Jintefa' fuq l-aħħar tarġa dak suntir dal-knisja u hemm għaddaw il-lejla jimxu l-xulxin. Enzo jibqa' mfakkar ukoll bħala kompożitur, xandar u preżentatur fosthom tal-programm Familja Net fuq Net Television u anke għal numru ta' snin fuq Net FM biex bil-karattru ferriħi tiegħu daħal fi djar ta' eluf ta' Maltin u Awċin. Forsi ma laħaqx futboler kif kienet il-ħolma tiegħu meta kien żgħir u għalkemm ma skurjax gols fuq il-pitch, żgur li skorja ħafna punti mal-Maltin u l-Awċin li se jibqgħu jożu il-memorji sbieħ tiegħu.